E kifissa l-kandidati għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u Chris Said bħalissa dejjem bil-kampanji rispettivi tagħhom, it-tlieta huma naqdu flimkien għall-attività b'differenza. Dan hekk kif fil-Mellieħa fuq inizjattiva tal-membru parlamentari Robert Kutajjar, 20 ta' persuni kemm anzjani kif ukoll tfal attendew għal breakfast sun. Attività li saret ftit jiem qabel il-Festa tal-Vittorja fejn dawk preżenti mhux biss kellhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-kandidati imma wkoll jitgħallmu iżjed dwar stil ta' ħajja tajba. Wara li ltaqgħu ma' dawk preżenti ż-żewġ kandidati għaddew messaġġi qosra lil dawk preżenti. Adrian Delija tkellem dwar il-bżonn li tingħata żjed importanza lil ħajja sana. Aħna dak li ngħixu u dak li nieklu, iddikjara Adrian Delija. Li fakkar li pajjiżna qed iħallas prezz għoli ħafna għal problemi relatati ma' stil ta' ħajja li mhux san. Minħa tiegħu Chris Said kellem dwar il-valuri tal-Partit Nazzjonalista u qal li dawn hemm bżonn li jinżammu, inkluż l-eruq insara li ħaddan il-partit. Dan fil-waqt li rrimarka li minkejja din l-elezzjoni, il-partit huwa wieħed maqut. Il-ħajja sana kemm b'eżerċizzju fiżiku kif ukoll permezz ta' ikel tajjeb għas-saħħa u dieta bilanċjata huwa suġġett li Robert Kutajjar ilu għall-aħħar snin jitkellem dwaru. Tantu hekk li kienet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista b'abbozz ta' liġi mħejjem minn Robert Kutajjar stess illi tressaq fil-Parlament u ġie approvat mill-Parlament stess fil-Leġiżlatura li għaddiet.